F'medda ta' 10 snin f'pajjiżna kien hemm żieda fl-att ta' każi ta' suwiċidju. Fis-sena 2000 kien hemm 6 għal kull 100,000 persuna, filwaqt li fis-sena 2009 iċ-ċifra telet għal kważi 8 persuni minn kull 100,000. Il-figuri ta' suwiċidju f'Malta huma viċin sew tal-medja fl-Unjoni Ewropea. Ma jirriżulta li f'pajjiżna hawn rata ogħla ta' suwiċidju minn pajjiżi oħra fir-reġjun tal-Mediterran, fosthom Spanja, l-Italja u Ċipru. L-Assoċjazzjoni Internazzjonali kontra Suwiċidju tispjega li hemm fatturi li joħolqu riskju għoli għas suwiċidju bħal faqar, l-oppressjoni, in-nuqqas ta' xogħol u r-razziżmu. Fis-qarrija l-kelliem ewlenija Laburista Mary Louise Colejro Preca esprimiet solidarjetà u simpatija mal-familji li ġarbu din it-traċedja. Faħret il-mezzi ta' xandir li juru sens ta' responsabilità f'dawn ir-realitajiet umani. Colejro Preca komplit tgħid li kulħadd għandu jaraf li jista' jgħin biex jiġu evitati każi ta' suwiċidju. Fosthom l-awtoritajiet li għandhom id-dmir li jimplementaw dak kollu possibbli biex kulħadd iħossu jgħix f'ambjent dinjituż.